Forsi l-maġġoranza tan-nies għadhom ma semgħux biċ-ċentru edukattiv fil-Buskett u l-funzjoni li għadi, inawgurat f'Lulju tal-2023 wara investiment ta' 240,000 euro minn Ambjent Malta. Dan iċ-ċentru fil-qalba tal-Maġġar u Mammar fost oħrajn b'sala multifunzjonali u uffiċċju għall-attivitajiet. Permezz ta' tkabbir ta' żrieraħ, sezzjonijiet edukattivi u żjarat kemm fiċ-ċentru kif ukoll mal-Buskett kollu minn tfal tal-iskejjel, gruppi differenti bħal negozji, ċentri tal-anzjani u saħansitra familji, hawn jingħata aktar għarfien dwar il-ġmiel tan-natura li mdawwar bih il-post li hu protett bħal l-uniku maġġar f'pajjiżna. Jingħata wkoll tarif dwar l-istorja tal-Buskett li issa ilu jeżisti aktar minn 400 sena. One News mar fuq il-post fejn stajna nosservaw ix-xogħol mill-qalb li jsir mill-ħaddiema kif ukoll passjoni tagħhom lejn l-ambjent Malti. Hawnhekk iltqajna ma' Amanda Tart, uffiċjal ambjentali inkarigata biex tieħu ħsieb dan iċ-ċentru. Nagħmlu potting exercise fejn intuhom żriera ta' fjur staġinali jew inkella siġar indiġeni kun jistgħu irawmuhom id-dar jew fl-organizzazzjoni tagħhom jew fl-iskola stess. Nippruvaw qed ngħinu billi nagħmlu dawn is-sezzjonijiet permezz ta' nippruvaw noħolqu sens ta' responsabilità ambjentali biex bekk bl-azzjonijiet tagħna nippruvaw nipproteġu l-ambjent kemm din is-sit u kif ukoll siti oħrajn u biex nużawhom fil-ħajja ta' kuljum ukoll. Tkellimna wkoll ma' Nicole Tanti li waħda mill-stewards li taħdem fiċ-ċentru. Jgħaltilna li r-rwol tagħha u ta' stewards oħrajn mhux dak li jħarku n-nies permezz ta' infurzar ambjentali, iżda wieħed kompletament differenti. Nagħmlu patrols frekwenti biex naraw li l-erja tibqa' safe għall pubbliku illi jkunu qegħdin jiġu l-Buskett. Nagħmlu wkoll clean-ups hawnhekk ħalli nżommu l-erja nadifa. Nirrapportaw eżempju xi ħajta sejjeħ ikun waqa' ħalli dawk jerġgħu jiġu restawrati. Nagħmlu ħafna affarijiet bħal nitkellmu mal-pubbliku, nagħmlu potting exercises, ngħinu f'ħafna attivitajiet. L-irwoli tagħna mhux qegħdin biss il-Buskett imma nagħmlu wkoll xogħlijiet f'postijiet oħrajn.